U qabel ma nkomplu, xi ħaġa interessanti li forsi ma kontx taf. Jekk għandek oġġetti fuq il-posta xogħol li ma tkomx tużaw u għadhom tajbin, bħal pereżempju laptops u siġijiet, tihom lil-ħadd ieħor għall-karità. Għati semek, din kienet miġjuba lilek mill-Ministeru tal-Ambjent bħala parti mill-kampanja Don't Waste Waste. Għana għanna diversi kantanti oħra nibdew b'Debora, Debora. Għana xtaqna l-mama tiġi u koll il-Flavjan Selmura minna. Il-mama tistax tiġi, il-mama miex? Ma tistax tkun man, ovvjament. Tiħossib l-nanna li tbati mid-dimensja, ma tistax tikoli kol normali. Kollox pure, bazzikament, għax għanda l-iston kux rinkjala. U ma tiġi, ma tiġi malta? Il-mami ħasset li kella id-dover li tiħu ħsieba, ma rridx tieħodha f'ħom, għalli nixtieq nieħu ħsieba. Però dak in-nhar tal-Eurovision tiġi dik l-unika darba li tiġi Malta. Sem. Aħna għamilna hekk issa editta, editta ta' meta ħadsem fil-Eurovision, ħa naraw, Debora. Mela għanna lil Danika, għawnek. Danika, flimkien ma kantanti oħra, tħaltu fil-karozza tal-linja u għamintu imitajtu ħafna song. Sa naraw daqsxejn li Danika u kantanti oħra jagħmlu din il-mashup. Hello, jiena Lawrence Gray. Christabel. Danika. Jien Joseph. Karl. Clive. Min Avenue Sky. Stare lassù. Deep in my heart, a desire to love. Deep in my soul, a desire to grow. Deep in your smile, it's desire for more. Deep when we kick, a feeling that can't be more.
Grazie lil Mej Vassallo għal kostumi, Sasha għal make-up, Hair Extensions by Maris għal parrokki u il-make-up artist Carmel Vella li kikum għan iġumma ma jtaniġi namlu din li għamil nafta l-linja. Ixa, Rasil, għalli li t-iġbaħ lil Umberto Zmajla, taf minu ġejt, kif ġejt, li għek, ġejt. Meta kontu da. Issa jina ma nafx minu da, ġdan kien jiprezenta program, Kolpo Grosso. Kien kwa għafna nisarbini, nu jinqad ma konna ra, ħagġi veri. Pero, nistaw naraw, vera jgħi speka, jgħi. Inti persuna illi mort sena sħiħa u tiħu sem fit-televizjon taljan, ġifin kiena ċarġa inkredibli, ġifiri, kanale 5, tiftaħ li jo kanto, għana rawk tiftħu li jo kanto, ma titwemminx, għaraw daqxejn. Avrebbe mille cuori per battere di più, avrebbe mille amori. E mi manchi amore mio, tu mi manchi come quando cerco di, e in attesa di te, io che non vivo più di un'ora senza te. Ejdi nemmek, jemmek ġifiri kont qiegħed tiftaħ il-. Mela, l-ewwel waħda kienet is-sigla, kont niftaħ kont inkun l-ewwel wieċ kull darba li jiftaħ il-programm u konna nkunu tliet ibni qaw, kienu kun hemm żewġ tibni oħra miegħi. U t-nejn l-oħra huma kienu parti mill-kompetizzjoni li kienet tissir kull ġimgħa. Il-kanzunetta bil-Malti illi iva. Illi hekk toġbok u tamlinna biċċa kapella. U għażilt? Il-lejla b'xejta ta' Korason. Nisimaw bicċa? Kanzunetta li toġobni ħafna. Mela. Għal dal-lejl biss, natik l-imħabba bissijat. Għal dal-lejl biss, inta filek ix-xewqat. Għal dal-lejl biss, ħobni int minajr għal-fejn. Għal dal-lejl biss, għax il-lejla b'xejn. Sabiħa. Għanna l-Petra mal-mama taħħa, l-ewwel darba li sirtna fil-mama tiegħek. Nistanajt li għamim li għamħabba, il-kelma mħabba nuża. U tinkweta inti bl-imħabba, u ġvera. Kwetajtana, rajanajt. Għaliex imax qalbek tajba wies għax. Fem, jien persuna li meta nħobb inħobb ħafna u nħobb iktar kważi mill inħobb li l-nifsi lil ħadd ieħor. Ara tweġġa, għax mhux kulħadd huwa twajjeb daqskemm tkun inti, sfortunatament fil-ħajja. Ġi li ssib min jieħu vantaġġ mitjubija ta' dak li jkun. Illum il-ġurnata naħseb moħħi nimxi b'qalbi ta' sfortunatament sirt ftit iebsa, rabbejt ftit qoxra, għax għaddejt minn ċertu relazzjonijiet li sfortunatament kienu ebsin. Però xorta d-ninħob, imma sirt inħob li l-nifsi, għax ma t-tħob li l-ek l-nifsek, ħattijħor iħobbok u jirrispetta t-iktar. Uti kon. Inti ovvjament kont tinkwita minħabba fija, għax bil-imħabba tal-om, ovvjament, iza. Min, mux, kullħat jishtiq l-ġit. Ok, għandek. L-lietom, kullħat jishtiq u aħjar minni ħafna, dejjem tajba, għatma dbati. Fissens. Ma, mux dejjem possibli, ma u għatma mbati. Kull maħħom dejjem fit-tajb u fil-ħazinu, ovvja. Imma inti tishtiqom dejjem. Tajbin. Tishtiqom dejjem, tajbin.
kif jista' jkun perfetti, ma ġifieri ħadmu perfetti, ma tixtieq il-ġitu għalihom. Għandna ritratt ta' żewġ tit-tfal tiegħek, jekk nistgħu narawhom, illi daw ifissru ħafna għal Petra, imma jfissru ħafna. Hemmhuma għandna. Fejtu timi. Kibru. It-tfal ta' Petra. Nista' nagħmel appell żgħir. Iva. Mela jiena l-kanzunetta tiegħi titratta kontra l-problema soċjali kbira u komuni ħafna tal-vjolenza domestika. Nixtieq nagħmel appell minn hawnhekk. Il-kull min qed jara dal-programm bħalissa, nisa, irġiel, tfal, jekk għaddej minn xi tip ta' vjolenza domestika, tfittxu l-għajnuna waħedkom m'intkomx. Għamlu ħafna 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 kuraġġ għax ħassibu l-min jgħinkom dejjem. U nista' ngħid jekk inċemplu il-helpline jimporta l-appoġġ 179. Ħassibu l-min jgħinkom. Hija d-diska tiegħek Eleanor ukoll. Id-diska tiegħi abbuż psikoloġiku. Ekku. Mhux abbuż kif qed tgħid Petra, huwa abbuż ukoll ikraħ ħafna. Fejn għandek xi ħaġa li mhux qed tweġġa' minn fiżikament, iżda tweġġa' minn qalbek. Sfortunatament ma tantx awareness fuqha, ħafna nies jibatu minna, silently u koll xek. U d-diska tiegħi titratta fuq relationship li qed tbagħti minn psychological abuse u rnexxiela telep din u bdiet ħajja ġdida. Is-sinti ir-raġel tiegħek kien idoq, ma xara ban kien idoq id-drams. U għandna t-tifla tiegħek li wkoll qed idoq id-drams diġà. Fissata fid-drams it-tifla tiegħek. Għandna fil-mod, żgħir, ħelu, vera ħelu, għandna naraw. Tisfenu kol. Il-qoċija. Il-qoċija, tiskanta. Par stikek mwere ta' bata drums. Uġve da' kien. Għalxie għamilt il-mikrofon finnos. Għamil s-sirilu konna ġibmi għek surprise, għax konċ ta' tkel pur raġel kien. Xnar minnu dak, xkien jismu. Kjuti, kjuti. Kibret, kibret. Wakkelija għall-Iberika. Għall-Iberika. Naraw dar ritrat ta' kif saret, kjuti. Mela, mela, kjuti. Minn da' kien għamil. Għana raw da' xej dan il-klip ta' meta kien ġablek il-kelp, sorpriza. U biex inkomplu sorprizi, Eleanor, sirna nafu illi flimkien ma' raġel ta' ħaftemu illi ikollhom kelp. Taf? U l-lum, dan il-kelp ġabu l-ek il-raġel, rriti siju l-ek xaraba. Emmu, il-kelp! Tajjeb ħafna. Tajjeb ħafna. Rhiannon, inti kont ħalt f'competition ID. Ux, u ma konx diħla, inti dħalt ta' u għajdi naġġej, mami. Kemm iġġilidna. Dika kien hemm din l-applikazzjoni, bdejt ngħidli l-applika, applika. Uridna mmorru l-belt għalihom. U qalt li jekk trid mur kanta int. Vera ħelwa. Hija żbukkata ħelwa. Vera ħelwa. U għattar hemm dik mhux li tajtija, ħammur inġibi l-applikazzjoni.
Konfermati jifismija, xie kontakt letat. U ġibt l-applikazzjoni, u bdejt nimlija fejn ma nifimx, bdejt nċempilla. Għattila ħan iffermalek, għalli jintaf, għalli, għattila nsomma, għattila l-esta. Għattila mbagħad naraw. Spiċċajt kompetizzjoni, bla marjittu, bla ma nafu, spiċċajt irbaħtu. Għaraw, daċċe, għaraw, għaxi, repetu dik l-izba. Unbat me ta' rrabħeċ bħassajt inti jek? Ifem, bħan ma' għalet n-mamma ta' Petra, inti tispaxa bjom me ta' jimxu l-qoddimu, unna fil-li kienet kapaċi, għalfej għet toqot l-ura. Toqot l-ura. Għat il-talent tijak. Għala fxif kien fraħt, unbat. Jizgur, unbat jien, fraħ miċċej. U għiti kellek innandu ndri, u innandu ndri kien ifisser ħafna, ma nafx għandni x-ritrat tijaw, għanna ritrat tijaw. Iva, jiena bazzikament meta kont nażal, jiena only child, u pratikament aħna konna l-inkollu għant innanniet. Allura, il-bond li għandi, għara? Helmu. Il-weġa kienet kbira ħafna, kien l-ewwel persuna ħajti f'ħajti li miet, kelli biss 15-il sena meta miet innannu, ftit qabel ID, actually. U niftakar meta kont għad niżajra, konna nkunu l-festa taħt Żebbuġ, konna nkunu per eżempju l-gażin. Kien jgħidilhom għalqu l-bib, jitfalili fuq mejda, kantalhom. Jiena kelli ġifieri xi 5 snin. U kien ifisser ħafna lina, l-mewta tiegħu kienet kbira immens. Jiena nawguralkom, nawguralkom għal-festival u nawguralkom għal-karriera tagħkom. Grazzi ħafna u lejli tajjeb.